Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti eżis inġbarna fl-imkien, saċerdoti, kien minn Malta kif ukoll minn Għawdex, manna wkoll għandna lill-Isqof, Monsignor Alfred Xwiereb li s'issa kien nunzju fil-Korea. Poplu, Awċi u Malti inġbarna fl-imkien fid-dar tal-om, fid-dar ta' omna. U meta mmorru fid-dar tal-om, irridu ma rridux inħossuna f'postna. Għax qegħdin fid-dar ta' dik li kontinwament tatina l-ħajja mhux biss welditna darba ilu, u qegħdin fid-dar ta' dik li bl-imħabba tagħha iżżommna ekwilibrati, bilanċjati fil-moħħ, fil-qalb u fl-emil tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-festa kbira tal-lum, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġil qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu l-festa tal-Om qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu. Bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u infeċ fil-għena bint Sion għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek u l-mulej jieħu l-Ġuda bħala sem mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu iskiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll għastembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa il-qudiem kull nisa li sejjaħli ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis hu l-isem tiegħu. Tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera il-qawwa ta' Driju xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla ċkejknin, mela b'kull ġiet lil minhu bil-ġuħ u l-unja bathom il-barra b'xejn. ħaħsib Izrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lill-missirijiet Bliż Abraham u nislu għal dejjem. It-tieni lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli.
Wara li Ġesu tela s-sema, l-apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li jilbot mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija. Ġesu kien hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtwulu u daq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf minn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta jimbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih.
Il-kelma tal-mulej. ħafna snin ilu il-Madonna minn dan il-kwadru sejħet lil-Carmine Grima u qaltilha ejja. Hija kelma li ħafna minna nużaw. Hija kelma li jużaw il-ġenituri ta' tfal żgħar ejja. Ejja x'sa taqa'. Ejja għamel il-homework, ejja ħadd inħasel, ejja ħadd jiekol, ejja. Ejja. Hija kelma li jużaw it-tfal huma jikbru meta jibdew morru l-iskola, ejja ħanilagħbu. Ejja ħanoħorġu flimkien. Ejja ħaniddevertu. Hija kelma li jużaw iż-żgħażagħ. Il-maħbubin, ejja ħaniltaqgħu. Hija kelma li jużaw l-adulti. Ejja ħanorganizzaw xi ħaġa flimkien. Ejja ħanamlu pjan flimkien, ħaniproġettaw flimkien. Hija kelma li jużaw l-anzjani, mod speċjali man-neputijiet. Ejja joqgħod, ejja. Hija kelma li timplika interess fil-persuna li tiġi msejħa mill-persuna li ssejjaħ. Jekk jien ngħidlek ejja, ifisser li għandi interess fik. U ħafna drabi kieku jkollna nirriflettu ftit kull darba li ngħidu l-kelma ejja, ħafna drabi ngħiduha il-kelma ejja għax inkunu rridu l-ġejt lill persuna li nsejħu. Hemm momenti wkoll fejn insejħu l-persuna għalina. Imma meta uridna jkunu żgħar u mal-anzjani b'mod speċjali l-kelma ejja hija kelma li timplika li taħta hemm xewqa ta' ġid, li taħta hemm imħabba lejn il-persuna. Ejja. Kieku jkollna nirriflettu, nindunaw li din il-kelma hija l-iktar li ngħiduha mal-persuni l-iktar li huma vulnerabbli, l-iktar li huma fraġli. Ejja. Iż-żgħar u l-kbar, iż-żgħar u l-anzjani. U ngħiduha b'interess, b'imħabba, b'sapport, b'sosten, bajnuna. Ejja, għax irridu l-ġejt lill-persuna. Wara l-kelma ta' Marija ejja lill-Carmine Grima. Wara l-preżenza tagħna hawnhekk dalgħodu għax aħna wkoll b'xi mod smajna, forsi mhux b'widnejna imma f'qalbna il-kelma ejja, hemm l-imħabba tal-om. Hemm l-imħabba ta' min sejħilna. Lill-Carmine Grima Marija qaltilha ejja u waqfet. Ejja u waqfet. Ejja mhux biex tagħmel xi ħaġa, imma l-ewwel qabel kollox ejja u waqfet. Ejja biex nilqek f'dari. Ejja għax għandi wisa għalejk. Ejja
għax f'qalbi għandi post għalik. Ejja. Ejja. Dan kollu tgħidu lilna lil Marija. Dan kollu qiegħed iseħħ waqt li qegħdin hawn dalgħodu. Ejja, għax għandi post għalik. Ejja, għax qalbi ħerqana li tiltaqa' miegħek. Ejja, ħallini nħobbok. Imma mbagħad Marija tkompli meta Karmni tidħol fil-kappella. Marija mill-kwadru titloba. Itlob 3 sliema u qaddisa. Fġieħ it-3 ijiem li jien għamilt fil-qabar. Mena wara li laqieta, wara li qaltilha lil Karmni li għandha wisa fid-dar tagħha, fil-qalb tagħha, Marija ssejħilha lil Karmni biex titlob. U din hi s-sejħa li jien nixtieq nagħmel eku tagħha dalgħodu. Nixtieq nestendi, nixtieq intawwal għalina l-koll dalgħodu. Ħaġa sabiħa li niġu hawn fid-dar, fil-qalb ta' Marija. Imma hemm is-sejħa li Marija tagħmel lil Karmni u li Marija tagħmel lilna li tkompli mal-festa, maċ-ċelebrazzjoni li qegħdin infakru llum. Ejja u itlob. Ejja u itlob. Kemm tkun ħaġa sabiħa li kieku kull wieħed u kull waħda minna hawn preżenti dalgħodu. Mhux biss ġejna hawn għax smajna lejja ta' Marija, imma mmorru minn hawn bis-sejħa li tagħmlilna biex nitolbu it-3 sliema u qaddisa. Kemm tkun ħaġa sabiħa, kemm ma tkunx ġrajja ta' darba, imma ssir ġrajja ta' kuljum, ta' kull filgħodu, ta' kull filgħaxija. Din il-festa kbira ta' Pinu, kieku aħna jkollna flimkien mal-familja tagħna nitolbu it-3 sliema u qaddisa fid-dar. Aħna nafu kemm naqas it-talb fil-familji tagħna. Nafu li m'għadniex nitolbu ġewwa l-ħitan ta' djarna. Inħossa ħafna din is-sejħa li qed tagħmlilna Marija dalgħodu. U nemmen li anki aħna li qegħdin hawn qegħdin inħossuha lil Marija kif semeta Karmni kif semeta Karmni ħafna snin ilu tgħidilna itolbu. Itolbu. Almenu 3 sliema u qaddisa. Għalfejn nitolbu? Biex ma jiġrulniex disgrazzji? Biex dak li aħna nixtiequ jseħħ? Le, mhux għalhekk nitolbu. Għalhekk ukoll, imma prinċipalment mhux għalhekk. Aħna nitolbu għax nafu li aħna imdendlejn mhux għax fil-periklu, imdendlejn għax niddependu kontinwament anki bħalissa mill-imħabba ta' Alla għalina. U li titlob ifisser, li nitolbu jfisser li narfu din id-dipendenza, li narfu li aħna waħedna maħniex biżżejjed għalina nfusna. Narfu illi l-ħajja tagħna idon rigal kontinwu li ġej minn Alla. Għalhekk nitolbu prinċipalment. U meta nitolbu aħna ngħixu ir-realtà tagħna, dak li aħna tassew. Aħna wlied tal-Missier, aħna wlied Marija. U l-ulied x'jagħmlu? L-ulied jitkellmu mal-ġenituri tagħhom. U ħafna mill-kliem tagħhom ikun talb, ikun rikjesti, ikun mistoqsijiet. Imma mhux biss, ikun iktar minn hekk. Allura din il-festa tal-lowm minn barra li tfakkarna li Marija għandha s-seta ta' bil-qawwa ta' Alla li tatina dak li għandna bżonn għax hija
Il-festa tal-lum tfakkarna li dak li għandna diġà, dak li aħna diġà, l-eżistenza tagħna, il-familja tagħna tajba jew ħażina, is-saħħa tagħna tajba jew ħażina, il-ħbieb tagħna ftejt jew ħafna, huma kollha ġejjin kontinwament b'rigal minn Alla. Dan ifisser nisimgħu lil Marija titlobna ssejħilna biex nitolbu. Dan ifisser narfu il-bżonn tat-talb fil-ħajja tagħna. Marija u Carmine Grima ikomplu jgħidu mhux biss issa imma b'mod speċjali wara li nitilqu minn hawn is-sejħa biex nitolbu. Jalla, jalla, dak li qed nagħmlu hawn dalgħodu nagħmluh kuljum fiċ-ċokon fil-ħitan bejn il-ħitan tal-familja tagħna. Edmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies miġburin faqda ta' mħabba biex nagħtu ġieħ lill-Alla li joġbu jippermetti li Marija ommu issejjaħ lil Carmela Grima u lil Franġisk Portelli biex jiġu jżuruha f'dan il-post imqaddes. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tat-talb tagħha bħala nagħmlu dejjem ir-rida tiegħek u jkollna semm magħha fil-glorja. O Verġni taskiet li taf tisma' iftħilna moħħna u qalbna biex bħalek nisimgħu u nilqgħu il-kelma divina li ta' kuljum tiġi mwassla lilna permezz tal-Knisja mqazza nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Verġi obbedjenti li tosf qalbek il-kelma imliena bil-kuraġġ biex bil-fetel ta' u l-imħabba inwieġbu għal dak li jitlob minna l-mulej nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Verġni tat-talb, għallimna nagħmlu minn ħajjidna innu ta' tifħir lill-Alla għal kobor ta' ħniena li huwa juri magħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Verġni u s-sieħba tal-feddej, int li qsamt fid-batijiet tal-bnek fuq is-salib, għenna biex nagħmlu minn ħajjidna offerta safja lill-missier nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Verġni glorjuża tas-sema, żommna taħt il-ħarsa materna tiegħek u kun għalina gwida u għallima spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu t-talba tagħna bl-interċessjoni ta' Marija.
O mulej Alla tagħna li joġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post qaddis. Xerretat kbir ta' grazzi fuqna. Atina qalb safja u twajba ħalli nikbru fil-fidi. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk,
waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqaddsa Marija. Bil-qalb bla teba ilaqet il-verb tiegħek u stħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda il-bnedmin kollha imnislin għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Hija u magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu Mwiet u hekk saret ixbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eda. Dominus Deus Hosanna in excelsis. Hosanna in excelsis. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek u lejk sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja
u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirnani inti bismewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-bidna, għalma naħfru lil-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-dem. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
bil-wifqa u bħala ringrazzjament ta' wara tqarbin u għal tant grazzi l-mulej tagħna minn dan id-dar ta' Marija, minn din id-dar tagħha. Ngħidu flimkien l-innu ta' tifħir it-Tedew. Aħna ħanejduh bil-Malti biex nifhmu aħjar bliema kliem qegħdin infaħru lill-mulej imbagħad inkantaw flimkien ir-ritornell. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Flimkien, lilek u Alla nfaħru, lilek mulej nistqarru, lilek missier ta' dejjem, id-dinja kollha tqimek, lilek l-anġli kollha, lilek is-smewiet u l-qawwiet kollha tagħhom, lilek il-kerubini u s-serafini ixandru bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-kobor tas-sebħ tiegħek. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-apostli, lilek ifaħħar l-sabiħ tal-profeti, lilek ifaħħru l-qtajja tal-martri, rebbieħa kollhom Juda. Mad-dinja kollha il-Knisja mqazza tistqar fik, il-missier ta' kobor bla qies, li bentijek miqjum veru u waħdini, u l-Ispirtu Santu id-difensu. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Kristu, inti s-Sultan glorjuż, int minn dejjem bin il-Missier, int biex teħles lill-bniedem, ma smerrejtx tinżel f'ġuġ ta' verġni, int ħrixt rebbieħ fuq is-seta tal-mewt, u ftaħt is-salta ta' smewiet għal min jemmen. Inti qiegħed fil-leminija ta' Alla fis-seb tal-missier. Aħna nemmnu li inta terġa' tiġi bħala imħallef. Nitolbuk għalhekk li tgħin il-qaddejja tiegħek li inti fdejt b'demmek il-għażiż. Amen li nissieħbu mal-qaddisin tiegħek fil-glorja ta' dejjem. Domino
salva lill-poplu tiegħek mulej, birek il-wirt tiegħek, kun ir-raj tagħhom, erfaħħom għal dejjem, min jum għal ieħor aħna nberkuk, u nfaħru l-ismek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Għamel mulej li jillum inħarsu ruħna minn kull dnub. ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek kif fiki it-tama tagħna. Fik mulej jinnistken ma jkolli qatt għax ninfixel. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, Alleluia. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Sal-isqof is-saċerdoti jidħlu fil-kappella kien propju f'dawn il-ħinijiet li Karmni semet is-sejħa u għalhekk fisimna l-kol flimkien namlu is-supplika lill-Omna Marija. O Marija, f'dan il-jum għażiż infakru s-sejħa li għamiltilna fis-santwarju ta' Pinu permezz ta' Karmni Grima u Franġisk Portelli sabiex inqimu lilek fil-misteru tal-mewt u l-assunzjoni glorjuża tiegħek fis-sema kif ukoll lill-ibnek Ġesu Kristu fed-dej tagħna li minħabba dnubitna ġar is-salib u ġarrab tbatija l-iktar ħarxa. Għalhekk nixteħtu f'riġlejk u bil-ħerqa kollha ta' qalbna nitolbuk tisma' tnejdna inresqu quddiemek it-talb li tagħna għalina nfusna, għall-familji tagħna, għat-tfal, iż-żgħażagħ, il-morda u x-xjuħ, għal dawk kollha li huma mġarbin. Għatina l-faraġġ u l-paċi li neħtieġu f'din il-ħajja. Iżda fuq kollox għamel li fuq l-eżempju ta' Kristu u tiegħek li talmu ngħixu ħajja qaddisa u nġorru bis-sabar is-salib tagħna ta' kuljum sabiex mewtna tkun għalina mogħdija li twassalna fil-glorja miegħek fis-sema. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, tempju ħaj ta' innoċenza, lilek l-irbaħ tal-kollox jitnub u sbaqt lill-anġli fis-safa, ma kienx tisħoqlok il-pina tal-ħtija, iżda bħala bint Adam, inti wkoll kont imdawra bid-dwejja u d-duluri u ġarrabt fl-aħħar il-mewt bħal kull bniedem
li jitwielet għal-ħajja. Iżda mewtek kienet effett tal-imħabba li meta waslet fl-aqwa tagħha ħelsitek mirbit tal-ġisem sabiex tingħaqad għal dejjem ma' Ġesu. Aħna wkoll, o Marija, nixtiequ ninaqdu ma' ibnek, imma ninsabu ħatjin ta' bosta dnubiet u l-ħsieb tal-mewt iħawwadna u jbeżżana. Għamel int li l-mewt tkun għalina ir-raqda ta' rwieħ ġusti. Neħħilna l-biża' ta' dawk l-aħħar mumenti billi taffihom bl-imħabba ta' Ġesu tiegħek. Għamilhom ħelwejn billi tieqaf magħna bħala om tagħna ħanina. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, amara ħajja tal-iben ta' Alla magħmul bniedem, il-ġisem tiegħek bla teba, imqiegħed minn idejn l-apostli fil-qabar ma messux it-taħsir tal-mewt. Iżda wara 3 ijiem reġa' ngħaqad mar-ruħ imbierka tiegħek u ġie mqajjem glorjuż għall-ħajja li qatt ma tintemm. U int ġejt meħuda fis-sema fost il-ferħ u t-tifħir tal-qtajja tal-anġli. Ikollok ħniena mix-xejn u d-djufijiet tagħna. Għamel li mnatfejn bid-dmugħ ta' vera ndiema ma nħallux iżjed lil għadu jirbaħna, iżda nħarsu l-qalb u l-ġisem tagħna bħala tempju ħaj ta' Alla sabiex fl-aħħar ġurnata inqumu mit-trab tal-qabar tagħna mibdula fil-bniedem perfett u nittajru mal-qaddisejn biex niltaqgħu ma' Ġesu Kristu li mħallef tagħna u minnu nisimgħu is-sentenza tal-ħajja ta' dejjem tistedinna għas-saltna mħejja lilna mill-missier qabel il-ħolqien tad-dinja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, l-ewwel waħda fost il-ħlejjaq kollha li m'hemm ħadd fosthom li huwa daqshekk jew li għandu l-qdusija tiegħek lilek li aktar mill-qrib imxejt u sseħibt ma' Ġesu fit-tbatija u fl-għajb tas-salib. Kien jistħoqlok l-aħjar sem mir-rebħa tiegħu. Illum tinsab fuq il-kori tal-anġli fil-leminija ta' ibnek inkurunata mit-Trinità Qaddisa li qiegħdet fidejk kull seta fis-sema u fl-art. Permezz tiegħek, o Marija, infetħu għalina bwieb is-sema. Fidejk Kristu ħalla t-teżori tal-grazzja u l-frott tas-salvazzjoni li kisbilna bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Salvana mela li żied ħelwa u ħanina fost l-ommijiet. Jinżlu fuqna minn idejk it-teżori tal-grazzja ta' Alla. Għatina l-indiema ta' dnubitna. Għamel li l-iben ħanin tiegħek ikun ħanin magħna. Iġbidna wara d-dawl tal-qdusija ta' ħajtek u wettaqna biex fuqha nfasslu ħajjitna bi ħrara dejjem ġdida. Hekk kif issa inqimuk bl-imħabba, bil-ferħ u bit-tifħir, jistoqilna ġurnata li niġu nirringrazzjawk fis-sema u jkollna sem mill-kuruna tiegħek billi ngawdu l-Alla għal dejjem. Amen. Salve Regina,
Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.